Miljum ta' tnej pajjiżna qed ikompli jnaqqas ir-restrizzjonijiet tal-pandemija hekk kif issa kważi tneħħu ir-restrizzjonijiet kollha. Dan hekk kif wara sentejn ta' pandemija issa resqin lejn normalità b'responsabbiltà li qed issir bis-saħħa tal-programm effettiv ta' vaċċinazzjoni mill-aktar b'saħħtu fl-Ewropa. Fost dan ir-rilaxx tal-miżuri hemm li miljum ta' tnej il-kwarantina huma obbligati jagħmluha biss dawk li joħorġu pożittivi għall-virus. Dawn iridu jagħmlu test wara 7 ijiem u jkunu jistgħu joħorġu jekk jirriżultaw fin-negattiv. Apparti minn hekk, il-kuntatti primarji kollha mhux se jibqa' jkollhom l-obbligu li jibqgħu fi kwarantina. Anke dawk li joqogħdu fl-istess dar ma' persuna pożittiva wkoll mhumiex obbligati li joqogħdu fi kwarantina. F'dawn il-każi iżda fit-tielet ġurnata wara li joħroġ il-każ pożittiv għandhom jagħmlu test sabiex iħarsu saħħithom u saħħet dawk ta' madwarhom. Din il-miżura tot kemm għal dawk imlaqma kif ukoll għal dawk li ma tlaqmux kontra l-COVID-19. L-eċċezzjoni hija biss għal dawk li jkunu kuntatti primarji ta' każ pożittiv fl-isptarijiet jew fid-djar tal-anzjani li f'dan il-każ iridu jiżolaw ruhom. Miljum ta' tnejn ukoll wieħed m'għadux obbligat li jilbes maskra meta ikun ġo post fuq ġewwa. L-unika eċċezzjonijiet jiġifieri fejn wieħed irid jilbes bil-fors maskra huma fl-isptarijiet, fil-kliniċi, fid-djar tal-anzjani u fuq l-ajruplani. Minkejja dan xorta huwa rakkomandat li l-maskra tintlibes fi spazji magħluqa bħal fuq tal-linja. Mit-tnejn ukoll fl-ajruport il-Passenger Locator Form magħrufa bħala il-PLF mhux se tibqa' tintalab. L-attivitajiet soċjali u kulturali jistgħu jsiru b'normalità sħiħa, it-tiġijiet jistgħu jsiru bħal qabel pandemija u anke l-iskejjel tal-Ingliż jistgħu jaħdmu b'mod normali.